Huwa biss billi nirrikonoxxu d-diversità li nistgħu nieħdu pożizzjoni attiva favur l-inklużjoni u l-emanċipazzjoni tal-elementi kollha tas-soċjetà. Dan intqal mill-President ta' Malta George Vella fl-indirizz tiegħu lil kapijiet ta' stat u lil mexxejja ta' organizzazzjonijiet internazzjonali fil-World of Work Summit bit-tema Social Justice for All organizzat mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tax-Xogħol l-ILO f'Ġinevra fl-Iżvizzera. Il-President Vella qal li biex kulħadd ikun jista' jilħaq il-potenzjal sħiħ tiegħu iridu jsiru l-isforzi kollha biex jiġu żgurati id-drittijiet tal-bniedem. Huwa tkellem ukoll dwar l-irwol kruċjali tan-nisa fis-soċjetà. Il-President Vella kellu laqa ma' Gilbert Hongbo, id-Direttur Ġenerali tal-Organizzazzjoni Internazzjonali tax-Xogħol, kif ukoll ma' Filippo Grandi, il-Kummissarju Oli tan-Nazzjonijiet Uniti għar-Refuġjati. Kellu wkoll laqgħat separati mal-Prim Ministru tal-Bangladesh, Sheikh Hasina, u mal-Prim Ministru tat-Tunesija, Najla Bouden.